Il-Membru Parlamentari Ewropew Daniel Attard ħeba mill-Prim Ministru Robert Abela il-fatt li kienet irranġata laqgħa mal-kumpanija Ċiniża Huawei. Lura f'Marzu il-Midja Internazzjonali kienet diġà tirrapporta li l-awtoritajiet Belġani kienu qed jinvestigaw numru ta' membri parlamentari Ewropej b'rabta ma' allegat tixħim mill-istess kumpanija. U minkejja li sansitra l-kandidat laburista Clinton Zoppardi Flores kien kiteb dwar dan l-iskandlu bil-partidarji laburisti jitolbu li ssir investigazzjoni bir-reqqa, Daniel Attard fl-ebda mument ma ħass il-ħtieġa li jafżal il-Prim Ministru li hu wkoll kien iltaqa' magħhom 5 xhur u nofs qabel. Meta Net News taqsal il-Prim Ministru kien xjaf b'din il-laqgħa Abela qal illi li apparti minn hekk bi kliemu stess il-Prim Ministru nqabad illi tlieta prova jqarraq bil-ġurnalisti meta prova jimplika li Daniel Attard ma mar għall-ebda laqgħa mal-Huawei. Kellimni qabel, kellimni waqt, kellimni wara u nitkellmu sa kuljum. Għandu l-appoġġ sħiħ tiegħi. Ġifieri kellmek f'Marzu meta bdiet ħirġa li kien hemm MPs li kienu qed jitkellmu mal-Huawei? Kellimni riċentement u ġi konxju biss ftit tal-jiem dwar din il-kwistjoni. Ma kontx privil il-taqa' ma' tal-Huawei? Le, jiena xi laqat illi l-għanet kienet laqa illi saret mill-aktar mod regolari. Minn għalek illi mar jiltaqa' ma' kumpanija. Diġà iċ-ċirkostanzi. Wara l-logħba futbol kellu laqa privata ma' din il-kumpanija. Diġà iċ-ċirkostanzi ġew spjegati. U fil-waqt li ammetta li l-laqa saret bħalma konferma l-istess Daniel Attard fil-kitba tiegħu fuq Facebook, ironikament, il-mexxej laburista stqarr li Attard ġie konxju ftit tal-jiem ilu mhux xarejn ilu. Meta l-awtoritajiet Belġani bdew jieħdu l-passi fil-konfront tal-MPs brabta mal-istess każ. Abela, minkejja li huwa ċar li Attard ħbieblu, qed jibqa' jgħid illi ikun f'kuntatt kontinwu miegħu. Dan kollu wara li fit-19 ta' Mejju l-MP laburista Daniel Attard żvela li l-awtoritajiet Belġani kienu qed jitolbu biex titneħħilu l-immunità parlamentari brabta ma' każ li qed jiġi deskritt fost oħrajn mill-Euronews bħala suspett ta' prattiċi korrotti. Attard spjega li fil-25 ta' Settembru kien mistieden mill-assistent parlamentari tiegħu biex imur jara l-logħba tal-Europa League bejn l-Anderlecht u Ferencvaros f'boks. Skont Attard ma kellux idea li l-biljetti u l-boks kienu relatati mal-kumpanija Huawei. Madankollu fl-istess waqt ammetta illi tul il-partita tkellem dwar it-tema ta' Huawei u ġimagħtejn wara kellu laqa fi Strasburgu fuq is-suġġett. Babela, wara li prova jilaba li din il-laqa ma saritx, issa jrid inaqqas il-gravità tal-allegazzjonijiet illi qed jammetti għalihom Attard stess. U s-sokta juża l-Latin u diskors legali biex jittanta jikkalma l-ibħra u l-inkwiet li spiċċa fih l-MP laburista. L-allegazzjoni dwar Daniel Attard hija illi mar jara, u allegazzjoni li huwa stess aċċetta, li mar jara logħba futbol ġo kaxxa illi tappartieni jew hija mikrija lil din il-kumpanija. Qed nitkellmu fuq xi ħaġa li hija de minimis ħafna. Issikkat fuq il-fatt li Daniel Attard kien skeda l-laqa waqt din il-partita futbol li ma laqa għan nifsu stqarr li attenda li ftit tal-jiem wara fi Franza, il-Prim Ministru wieġeb b'mod mill-aktar dispreġġjattiv fil-konfront tal-ġurnalisti. Dik il-logħba futbol li mar jara. Mbagħad mhux il-logħba futbol u mbagħad waqt il-logħba futbol ftiem, u mbagħad ftiem għall-laqa. Vera ma tkunx fuq xi xtejdu iktar. Francesco Catania, Net News.